Dan il-programm u parzjalment iffinanzjat mill-Fond tas-Soċjetà Ċivili. Negozju għandu l-ispejjeż u dawn l-ispejjeż jiġu koperti mid-dħul tal-beħ tal-prodotti u s-servizzi li joffri. Għalhekk hu essenzjali għal kull tip ta' negozju illi mhux biss ikollu beħ biżejjed sabiex iħallas l-ispejjeż tiegħu, iżda li dħul minn dan il-beħ isir b'mod illi bih ikun jista' jonora l-obbligi tiegħu. Din hi magħrufa bħala l-cash flow. Ftit forsi huma konxji tal-fatt li fir-realtà aktar negozji jagħlqu għal raġunijiet marbuta mal-likwidità tal-flus milli minħabba nuqqas ta' beħ jew swieq. F'Malta ġieli li tisma' l-min jgħid kulħadd jiġri wara flusu. Kemm hu minnu dan? Veru li ħafna kumpaniji kemm dawk illi jaħdmu għas-suq lokali, dawk għas-swieq internazzjonali kif ukoll dawk illi joffru servizzi u prodotti lill-gvern iħabtu wiċċhom ma' problemi tal-likwidità. X'tista' tkun il-konsegwenza ta' sitwazzjoni bħal din u x'jista' jagħmel wieħed sabiex inaqqas l-impatt negattiv tagħha. Biex niddiskutu l-programm tal-lum in-negozji u l-likwidità nixtieq nlaqgħkom maż-żewġ mistiedna tiegħi għandi lis-Sinjura Grazzjella Galdes, imprenditriċi, nsellimlek. Nsellimlilek u t-telespettaturi. Għandi wkoll lis-Sur Josef Buzuttil illi huwa d-Direttur Ġenerali tal-Malta Association for Credit Management fil-fatt. Hekk tippermetti li sa nistaqsi l-ewwel mistoqsija lilek, il-Malta Association for Credit Management. Kemm ilha mwafqa u x'inhu r-rwol tagħha? L-MACM, Malta Association of Credit Management, ila imwaqfa mit 2001. L-iskop primarju tal-assoċjazzjoni huwa illi ikonna a healthy credit environment fis-suq lokali. Bażikament l-assoċjazzjoni hija a not for profit organization, m'għandna l-ebda oġġettiv kummerċjali. U l-objectives, it-tlet objectives tal-MACM huma one nagħmlu ħafna attivitajiet fejn jidħol lobbying biex ikonna sistema lokalment fejn aħna nkunu nistgħu nagħtu kreditu meta l-imprenditur jagħti kreditu l ħadd ieħor ikollu liġijiet adatti. It-tieni nagħmlu ħafna nippromotjaw ħafna good credit management practices bħal pereżempju namlu diversi seminars, namlu diversi konferenzi, noħorġu kodba, ġifiri edukaturi wkoll. U t-tielet ninformaw lil business community lokali biex qabel ma jagħtu kreditu ikunu jafu ma' min se jaħdmu. U wans illi jagħtu kreditu ikunu jistgħu wkoll jimmaniġjaw dak il-kreditu b'mod iktar profitabbli. Tajjeb. Biex ovvjament ukoll il-cash flow tagħhom tibqa' b'saħħitha. Tajjeb, tajjeb, sandur fuqek mill-ewwel, grazzi lek tippermettili. X'i tfisser għalik likwidità? Likwidità infatti hija l-cash flow. Il-likwidità hija l-ispejjeż li jkollu business, bħal pereżempju l-kontijiet tad-dawl, l-ilma, tħallas il-VAT, tixtri l-istok, huwa dak il-flus li jiċċirkula l-business bihom. Ġifieri f'każ li ovvjament inti mhux qed iħallsuk kredituri, ġifieri minn għandu jtik qed iħallsek, huwa dak illi l-ewwel se jiġi affettwat? Tiġi żgur, dak ikun affettwat żgur, probabbilment. Imma lilek jaffettwalek żgur jiġifieri ċ-ċirkolazzjoni tan-negozju tiegħek. Għax ma tkunx tista' tixtri iżjed, tinvesti iżjed, eċċetera. Għaliex inħass il-bżonn li titwaqqaf assoċjazzjoni bħal din? Naħseb illi innotajtu forsi li f'Malta teżisti din il-problema? Din il-problema teżisti kullimkien. Fid-dinja kollha. Fl-Ewropa teżisti u teżisti ħafna fil-fatt li hija konxju tagħha ħarġet direttiva fuq il-late payments, fuq il-late payments hija direttiva li tikkontrolla late payments. Ġiet revise din id-direttiva is-sena l-oħra u ġiet transpose ukoll anke fil-liġi Maltija u fil-fatt qiegħda tgħin biex in-negozjant meta jkun hemm business to business transaction ma jkunx hemm kemm jista' jkun dewmien fejn jidħlu pagamenti. Daqshekk. Meta bdejna aħna, issa qegħdin fit-13-il sena tagħna, meta bdejna aħna ma kienx hawn dawn il-liġijiet.
U allura il-komunità kummerċjali Maltija ħasset il-bżonn illi isma' ejjew ninaqdu flimkien nagħmlu din l-assoċjazzjoni biex inkunu nistgħu ngħinu lil xulxin ħalli kif qalet tajjeb Grace ħalli ma jkunx hawn din il-problema tal-likwidità, din il-problema ta' cash flow. Għax cash flow hija l-iktar ħaġa importanti għan-negozju. Kif taffettwa lin-negozju? Forsi hawnhekk tista' tgħidli inti diġà għad naftit li ma tkunx tista' tinvesti imma nafu f'każijiet fejn kważi qegħdin ngħidu li l-likwidità tkun ir-raġuni għal fejn ċertu businesses jagħlqu iktar milli għax ma jkollhomx beħ. Ġifieri dan huwa l-ultimate il-mod ta' kif l-iktar tista' taffettwa business naħseb. Il-likwidità bażikament hija l-ossiġnu tan-negozju, ġifieri jekk ma jkollekx likwidità inti tibda tmur lura, tibda tnaqqas mill-ispejjeż, tibda tnaqqas anke forsi ġifieri l-aħħar stejġ jiġi li tnaqqas il-ħaddiema wkoll. Imma titlef anke l-kompetizzjoni għax inti jekk m'għandekx likwidità tiġi statiku tieqaf prattikament tieqaf. Issejja naraw għax di dejjem kienet kurzita anke għalija għalfejn inti pereżempju hemm ċerti negozji illi jagħtu kreditu hemm oħrajn. Inti ma normalment jekk ma jkunx ħanut li tafu pereżempju jekk inti xtrajt il-bżonnijiet tiegħek jew xtrajt jew għamilt servizz minn qdej tant beautician mor qed insemmi ta' ġifieri daw mhux se tgħidilhom imbagħad inħallsek xahar id-dieħel titħallashom qabel ma tieħdu jew kważi intu tieħdu. Imbagħad jeżistu kumpaniji oħrajn illi jagħtuk is-servizz imma ħadd ieħor minn ħadu irid 30 ġurnata kredit. 60 ġurnata kredit. Jiġifieri kif isiru daw id-distinzjonijiet bej business u ieħor? Jiena naħseb irdu naqsmu n-negozju fit-tnejn. Ok. Għandek dak in-negozju illi l-klijenti tiegħu huma negozji oħra. Mbagħad għandek dawk in-negozji illi l-klijenti tagħhom huma l-konsumatur. It-tnejn li huma jagħtu kreditu, però l-iktar li nsibuh il-kreditu meta jkun hemm negozju qed jagħti x-xogħol lill-negozju ieħor. Hemmhekk on average 90% tat-tranzazzjonijiet kollha tan-negozji jsiru hemm element ta' kreditu fihom. Anke jekk negozju ħalsek b'ċekk dak il-ħin hemm element ta' kreditu għaliex iċ-ċekk jieħu żmien biex jitħallas u jista' biex jissarraf u jista' dak iċ-ċekk jibbawnsi wkoll. Jiġifieri hemm element ta' kreditu anke meta klijent ħalsek b'ċekk. U kif qed ngħidu prattikament kull tranzazzjoni hemm element ta' kreditu fih. Għalhekk importanti ħafna illi qabel ma tagħti kreditu jew qabel ma taħdem semmaj, qabel ma taħdem ma' klijent ieħor, trid tkun taf dak li klijent minnu. Jiena dejjem ngħid, credit management is all about being proactive. Trid tkun proattiv fil-ħin kollu. Inti tkun taf ma' min se taħdem. U għan sar klijent tiegħek, dak il-klijent trid timonitorjah hekk jista' jkun on a daily basis. Fil-fatt is-sistema tagħna tiffaċilita dawn il-management practices u tagħtik faċilità illi timmonitorja litteralment, timmonitorjah il-klijent tiegħek on a daily basis. Kif? Bli ma mot għatir il-faċilità? Aħna għanna sistema fejn online, fejn il-membri tagħna, databases huma aċċessibbli għal membri tagħna, il-membru tagħna jidħol fi sistema tagħna, ovvjament għandu unique username u password, jidħol fi sistema tagħna, jara minnu l-klient, jara jekk kellux storja, history ta' bounce checks, per eżempju, ta' late payments, storja fil-qorti, fil-qrati, mandati, kawzi, it-tri ġudizzjari. Imbagħad once sar klijent tiegħek, tifleggja l-klijenti tiegħek u s-sistema stess tafżak jekk dak il-klijent lemmej sihem daħlilix xi news, daħlilix xi dwaru. Allura inti tieħu mill-ewwel azzjoni proattiva. Mill-ewwel. U naħseb illi x'taħseb fuqha din il- Naħseb fid-dinja tal-lum, fid-dinja tan-negozju tal-lum hija importanti xi ħaġa hekk żgur għaliex stejjer tisma' ġifieri kemm trid. Mhux kulħadd ikun onest illi iżhom mal-credit days tiegħu ġifieri huwa importanti ħafna xi ħaġa. Għax dik oħra x'tagħmel inti imprenditriċi taf illi hemm bżonn tiġri wara flusek, għandek bżonn tagħmel dan it-tip ta' monitoring, kemm joħodlok ħin fil-fatt. Il-ħin kollu, speċjalment minn ħalsek checks jiena fil-każ tiegħi, ma tantx għandi dik il-problema li x'jiena jiġu n-nies jinqdew u jħallsu. Ġifieri, però jiġu nies li jħallsuk b'check.
hemm bżonn li tħodlu d-dettalji tiegħu u fej tikkun tagħtih, però hemm l-element tar-riskju wkoll fiċ. Żgur, żgur, bla dubju. Naħseb illi min jopera kumpaniji kbar u jopera kumpaniji ta' servizzi fejn terġgħu tgħid tkun qed tistenna eluf jidħlu biex inti tkun tista' tħallas. Dan huwa essenzjali illi jkun hemm dan il- Xi ħaġa oħra illi wieħed tajjeb jgħid hija illi hija domino effekt ukoll, ġifieri sfortunatament jekk inti ma ħallasx lili affettwajt il-cash flow tiegħi u jiena mhux ħankun nista' nħallas is-suppliers tiegħi. U allura hemmhekk qed taffettwa wkoll l-ekonomija ġenerali tal-pajjiż. Eżatt. Jeżistu xi liġijiet li jeżistu liġi, teżisti liġi qed nitkellmu fuq business to business imma hawnhekk. Iva. Teżisti liġi li hija derived mill-direttiva tal-EU li ġiet transposed Malta s-sena l-oħra. Fejn tinqasam fit-tnejn din il-liġi, għandek liġi minnhom illi tirrigwardja business to business u l-parti l-oħra business to government. Fejn jidħol business to business li hu qiegħda dejjem tippromuovi 30 days. Però tagħtilok meta qed ngħidu żewġ negozji, tagħtilok fejn in-negozji it-tnejn li huma żewġ partijiet jinnegozjaw il-credit terms huma. Fejn jidħol business to government m'hemmx minn dawn l-affarijiet. Jiġifieri il-gvern irid bil-fors iħallas after 30 days. Hemm xi eċċezzjonijiet bħal pereżempju health sector illi ma jistax jaċċedi s-60 ġurnata, però that's it, 30 ġurnata u din kienet minħabba il-fatt illi l-gvernijiet within the EU huma l-iktar li jdumu biex iħallsu. Vera, nkomplu niddiskutu dwar dan minn hawn ftit ħin ieħor, però qabel xejn naraw l-interventi tal-mistiedna illi għandna llum fil-programm mea. Miss Grek, kilbanek jiġu affettwati minn problemi ta' kreditu? Mela, problemi ta' kreditu għall-banek jista' jkun fattur negattiv jew pożittiv bħal kull ħaġa oħra skont iċ-ċirkostanzi. Jista' jkun fattur pożittiv għax il-bank innifsu huwa font ta' kreditu joffri servizzi ta' overdraft u loans. Biex nagħtu eżempju, jekk inti jkollok kumpanija lokali li tkun qed iġib xogħol minn barra, pereżempju minn supplier Taljan, li jkun qed itija 90 ġurnata kreditu. U f'daqqa waħda jinqas dak il-kreditu għal 30 ġurnata. Ovvjament, il-kumpanija Maltija ħajkollha inqas likwidità. F'dan il-każ tista' tirrikorri għand il-bank fejn il-bank jista' jgħinha bi prodott ta' self li jkun overdraft jew loan. Ovvjament il-banek jagħmlu r-riċerki tagħhom u jagħmlu l-analiżi tagħhom biex jaraw jekk dik il-kumpanija jew dik il-persuna hijiex ta' integrità, tmexxix business serju u ta' sodisfazzjon u jekk tkunx tiflaħ tħallas l-ammont ta' dejn li tkun qed tirrikorri għalih. Semmejt li jista' jkun fattur negattiv però wkoll. Għaliex, jekk il-kumpanija partikolari diġà jkollha livell ta' dejn li jkun on the high side, jista' jkun li nuqqas ta' likwidità iġiba fis-stat fejn ma tkunx tiflaħ tħallas il-pagamenti li tkun miftema magħhom mal-bank. Allura, teżisti rabta bejn dan is-suġġett u l-andament ekonomiku ġenerali tal-pajjiż? Iva, teżisti rabta għax l-andament ekonomiku tal-pajjiż huwa affettwat u fjuwild il-mutur tal-ekonomija u fjuwild mill-infieq. Issa, jekk ikun hemm nuqqas ta' kreditu u nuqqas ta' likwidità, ħajkun hemm inqas flus fl-idej u ovvjament ħajkun hemm inqas domanda għall-prodotti u għas-servizzi li jkunu qed jiġu offruti. Biex nagħti eżempju minnaħa ta' bank, bank joffri prodotti ta' self għax-xiri tal-proprjetà. Meta persuna tixxi proprjetà, ma tħallas għal dik il-proprjetà f'daqqa ħafna drabi imma tieħu loan u tħallas fuq 20, 30, 40 sena, dak huwa forma ta' kreditu. Kieku l-bank ma jibqax joffri dak is-servizz ipotetikament, ħajkun hemm inqas nies li jaffordjaw jixru l-proprjetà. Ħajkun hemm inqas domanda l-proprjetà, dik timpatta l-iżvilupaturi u l-kostrutturi, li ħajġġeneraw inqas xogħol, jimpjegaw inqas nies u jkun hawn inqas flus fil-ekonomija u ovvjament id-domanda għal-prodott u s-servizzi tkompletu nos.
Xi jsir f'każ li negozju għandu din il-problema tal-likwidità u għadu mhuwiex fl-istadju li jrid jagħlaq, ġifieri jrid ikompli jopera. Hemmhekk smajna l-kumment tal-rappreżentant mill-bank. X'tagħmel tmur tissellef mill-bank u mbagħad x'jiġri? Ovvjament, u jekk inti għandek rasek jibsa biżejjed u għandek determinazzjoni biżejjed li tkompli negozju u temmen li dan negozju inti xi darba ħadd waqfu fuq saqajh li tirrikorri għall-bank u iżżid l-overdraft jew tagħmel xi tip ieħor ta'. U din x'effett ikollha fuq il-negozju tiegħek? Il-negozju tiegħek jekk inti determinat li trid timxi f'dik it-triq u ħajjirnexxi ovvjament lilek jgħinek. Il-bank ovvjament ikun qiegħed jgħinek ukoll, però jekk inti tirnexxi f'dan il-negozju ovvjament il-bank għax inti titħallsu lura, eċċetra, minn sitwazzjonijiet li anke taraw. Hemm diversi kawżi li jikkaġunaw diffikultà ta' cash flow, bħal pereżempju bartering, tpartit. Bħal pereżempju tinvesti u allura inti qed tagħmel overtrading. Però waħda mill-affarijiet hija meta negozju ma ħallas l-ieħor. F'dak il-każ qed nitkellmu fuq 30, 60, 90 days, ġieli anke ħafna iktar, l-aħjar mod huwa li tkellem il-bank tiegħek u l-bank tiegħek jagħtik overdraft biex inti tkun tista' tkompli għaddej bin-negozju tiegħek għax kif qalet tajjeb Grace. Il-cash flow hija importanti ħafna bl-Ingliż jagħdu the lifeblood of the business. U allura il-bank f'dak il-każ iva jgħinek b'overdraft facility biex inti tkun tista' tkompli tħallas is-suppliers tiegħek fejn jidħol short term payments. Għax din mhijiex is-soluzzjoni? Le? Hija parti mis-soluzzjoni. Waħda mis-soluzzjonijiet għalija hija li inti you adopt good credit management practice from A to Z. Ġifieri qabel ma ħatati kreditu, inti titlob pereżempju a credit application form bit-terms and conditions iffirmata miż-żewġ partijiet fejn tistipula eżatt it-terms x'se jkunu 30 days, 60 days, 90 days. Imbagħad tibqa' timmonitorjah dak il-klijent tiegħek, tibqa' tinvoices fil-ħin pereżempju u mingħajr diffikultajiet u problemi, invoices li jinqraw li mhumiex diffiċli li jenaw, irdu nejnuhom il-klijenti tagħna biex iħallsuna, tajje. Imbagħad ikollok dejjem tista' tgħid min ma jżomx ma' terms and conditions. Dawk trid tara wkoll trid tissegmentom u kull segment trid tieħu azzjoni partikolari. Semmi li ftit, mela, ejja nponġuhom ftit fi prattiċi, ok? Mela, l-ewwel nett qatt attenta ma' minnha naħdem. Speċjalment jekk ikunu nies li diġà nafhom u naf illi dak il-klijent, ok, se jħallasni f'30 days, l-ieħor talabni 60. U jiena nagħmel il-homework tiegħi ngħid hekk ok nista' nirranġa pereżempju. Issa f'każ li huma ma diment li onorawhom well and good. Issa jekk ma jiġux onorati, x'nista' nagħmel jiena? Tista' tagħmel ħafna affarijiet, jiġifieri l-ewwel nett importanti ħafna li tissegmentom għaliex hemm ħafna tipi ta' klijenti, għandek klijenti fejn mhux qed iħallsu fil-ħin veru. Imma għax għandhom diffikultà temporanja u aħna lesti li nieħdu paċenzja bihom kif ngħidu aħna u allura tkun qed tissapportjhom, tkun qed tgħinhom għax testendilhom il-kreditu. Għandek klijenti oħra illi pereżempju mhux qed iħallsu il għaliex qed jinvestu fit-tul fin-negozji tagħhom. Again, jiġifieri dawn huma klijenti tajbin ukoll li tajjeb li nkompu nissapportjaw, għax eventualment ħajtuna iktar negozju dawn ħajtuna iktar biznis u allura in the longer term ħamorru aħjar. Però għandek sfortunatament klijenti oħra li dawn mhux qed iħallsu għaliex veru ma jridux iħallsuk. Min għaj skużi ta' xejda jibdew iġibu lek diversi skużi. F'każ bħal dak tittara kif titratta magħhom l-aħjar ħaġa li tiltaqa' magħhom tkellimhom tara għaliex mhux qed iħallsu. Finalment. Tipprova forsi tagħmel pjan biex tara jekk tista' xtieħu. Xi repayment program pereżempju li jgħin fuq tul ta' żmien. Però wieħed irid joqgħod attent ħaġa waħda li kull ġurnata kreditu, meta inti qed tagħti kreditu, kull ġurnata li qed idum biex iħallsek dak jiswa l-flus. Money costs money. Anke l-ħin. U anke l-ħin u anke l-flus tiegħek. Jekk jiena mort nissellef mill-bank biex inkun nista' nibqa' dej bin-negozju tiegħi, jiena rajt iħallas interessi. Eżatt. Ġifieri qed irridu ndaħlu l-element ta' opportunity cost ukoll. Finalment jekk da spiċċa ma ħasikx u m'hemmx rimedji iktar inti ħadd il-provokazzjonijiet kollha u ġrejt warajh u baqa' ma ħasikx,
Mbagħad hemm limitu, jiġifieri mbagħad trid tirrikorja l-qorti. Issa mbagħad f'każijiet bħal dawn jekk jiena m'iniex qiegħda membru fil-Malta Association tal-Credit Management. Jekk jien qiegħda, ċej jiena jekk jien qiegħda nagħmel ir-rapport ta' dak il-klijent biex ħadd ieħor ma jieħu l-istess. Hemm sistema li hija legali skont id-data protection. Eħe inti bħala membru tirrapporti dak id-default tajje. U l-membri l-oħra hemm ċertu reciprocity bejn il-membri. U l-membri l-oħra li ġej minn kull settur tal-ekonomija Maltija. U l-membru li oħor mbagħad iva jkun jaf b'dak id-default u allura jieħu iktar joqgħod iktar attent kif u kif ħajmmaniġġa l-kreditu tiegħu ma' dak il-klijent partikolari. Taf sa nistaqsi, Grazzjella, inti imprenditriċi u bħal kull persuna oħra bħal kull imprenditriċi naħseb tħobb u tieħu gost li inti għandek ċerta reputazzjoni. Di taħseb li hija xi ħaġa li hija personali ta' imprenditur li jaqaf din il-problema fejn ma jkunx qed iħallas u jispiċċa jkollu jsofri ta' din ir-reputazzjoni? Eżgur, tagħmel effett ħażin ħafna fuqek. Fil-fatt Malta żgħira u kif bniedem appena jibda ma jħallas kulħadd isir jaf. Jiġifieri u plus hekk apparti milli daw l-affarijiet kollha għalik ukoll huwa xi ħaġa skomdu li bniedem irid joqgħod jiġri warajk iċempillek. Ma nara li tagħmellek ħafna ħsara fin-negozju tiegħek. Ħa ngħidlek billi jkollok in-negozju ma jfissirx li kull lira li ddaħħal hija tiegħek, anzi. Inti kull lira li ddaħħal trid tqis li hija settled ma kull min għandu x'jaqsam miegħek u mbagħad wara tieħu l-profitti tiegħek, ma tistax tikol kull lira li ddaħħal. Daqshekku. Jiġifieri f'każ li jkun qed jiġri dan fil-biżniss tiegħek fejn inti qed issib ruħek u tajt ma nistax inħallas u għawda t-tul kollu, xi tkun forsi waħda mir-raġunijiet jew x'ikun qed jiġi rifless min-negozju tiegħek? It-turnover, l-ispejjeż forsi żejda fejn naf jien xi ser minn ġol biznis stess, hemm ħafna fatturi x'jistgħu jġibuk għal daw il-problemi. Għalhekk importanti li timmonitorja anke lilek innifsek. Fil-biznis tiegħek trid tkun inkollu hands-on x'inhu jiġri madwarek. Bla dubju, jien għandi rispett kbir lejn in-negozju u lejn in-negozjanti għaliex mhijiex faċli huma nies li qegħdin seba' tim fil-ġimgħa 24 siegħa kważi kuljum jaħsbu kif daw l-affarijiet, kif il-min qed iħadmu għandhom biex ituhom il-paga, kif in-negozju tagħhom ħajkompli jiżdied. Jiġifieri mhijiex faċli għax aħna naqbdu. Però tajjeb illi hemm dawn it-tip ta' għajnuniet, tajjeb illi wieħed jitkellem u jagħmel dan is-self analysis fuq innifsu għaliex tgħin ukoll biex tikkonkludi, Sur Busuttil. Il-flus huqhom il-flus. Diġà għedtha u neġa' nirrepetiha. Illum the name of the game meta inti qiegħed fin-negozju, Grace tikkonfermah, huwa to gain competitive advantage. U din trid tkun biss mhux meta qed bih. Immanka meta qed tixbor flusek. Il-klijenti tiegħek jekk għandhom jagħtu lilek il-probabilità li għandhom jagħtu lin-negozji oħra. X'qed iġiegħlhom iħallsu lilek u mhux lin-negozji l-oħra. Mela inti trid ikollok l-skills, it-tattiċi li iġiegħel il-klijent tiegħek iħallas jagħżel jħallas lilek u mhux il ħadd ieħor. Ġifieri inti qiegħed fin-negozju u laqiegħed fin-negozju il-ħin kollu tiżżomm f'moħħok qiegħed hemm biex tagħmel profit. Però ir-relazzjoni mal-klijent hija impeccabbli. Anki kemm meta qed tagħtih kreditu in the first place u anki meta qed tixbor flusek. You have to gain and sustain competitive advantage il-ħin kollu. Bla dubju, dak huwa s-suċċess kemm inti rnexxielek jew le. Nirringrazzja li Sur Busuttil, grazzi lilek Grazzjella, ippermettunna ħalli nisimgħu il-kumment legali minn għand Dr. Charlotte Camilleri mbagħad nikkonkludu l-programm. Fl-2000 u 2011 daħlu fis-seħħ żewġ direttivi li jirrigwardaw il-pagament ta' tranzazzjonijiet kummerċjali bejn jew entitajiet pubbliċi u negozji jew inkella negozji bejniethom. Meta għandek entità pubblika li qiegħda tidħol fi tranzazzjoni kummerċjali ma' negozju, hemmhekk hemm l-obbligu illi l-pagament irid jiġi effettwat fi żmien 30 ġurnata. F'każijiet straordinari jista' jkun perjodu ta' 60 ġurnata. Meta inti għandek żewġ negozji illi qed jagħmlu tranzazzjoni kummerċjali,
Sakemm ma jkunx hemm xi ftehim mill-intlaħaq bejn iż-żewġ partijiet, l-obbligu hu li l-pagament isir fi żmien 60 ġurnata. Meta dan it-terminu ma jiġix irrispettat, hemmhekk jista' jiskatta d-dritt għall-interessi, naturalment biex in-negozju jiġi rimbors il-pagament. U kif ukoll xi spejjeż li jkun daħal fihom biex jiġbor il-pagament li jkun dovut lejn in-negozju. Nagħmlu ta' kull ġimgħa nfakrukom bil-Facebook page tagħna mea itlu hemmhekk għadduna suġġerimenti jew mistoqsijiet li tixtiequ tagħmlu u aħna nieħdu pjaċir nisimgħuhom inkomplu ntejbu jew nikkrejaw programmi illi intom tkunu tixtiequ. Grazzi tal-attenzjoni nsellmilkom u nilqakom il-ġimgħa d-dieħla. Mea illum kapaċi toffri lis-settur tan-negozju numru ta' benefiċċji. Fost dawn hemm is-servizz ta' konsulenza b'xejn fuq l-aspetti kollha dwar kundizzjonijiet ta' xogħol, il-liġi dwar l-impjiegi u social policy. Għal aktar informazzjoni ċempel fuq dan in-numru jew sibuna fuq Facebook. Dan il-programm jirringrazzja lil Hotel Fenicia, Studio 9, List Roma għall-ħwejjeġ tiegħi u ta' Dr. Charlotte Camilleri. Makeup by Shasha, grazzi għal kemimart bi prodotti Lancome. Dan il-programm hu parzjalment iffinanzjat mill-Fond tas-Soċjetà Ċivili.